Fixon qed jinġib lilkom bil-kollaborazzjoni tad-Dipartiment tas-Sajt u Akwakultura fehdan il-Ministeru għall-Iżvilupp Sostenibbli, Ambjent u Klima u r-rappreżentanza tal-Kummissjoni Ewropea f'Malta. Bibtiegħi nilqgħukom għat-tieni edizzjoni tal-programm Fixon. Illum Fixon se jkun qed iwassilkom żewġ avventuri tas-sajt oħra. Is-sajda tal-spinning u s-sajda spettakolari għat-ton. Bla dubju ta' xej, waħda mill-iktar sajdiet li qed iżid fil-popolarità fil-Gżejjer Maltin u mal-entużjasti tas-sajt hija s-sajda tal-spinning. S-sajda tal-spinning li bdita u Malta bejn 10-12 sena ilu minn grupp ta' dilettanti li kienu jsegwu it-televiżjoni barrani, illum nistgħu ngħidu li l-spinning f'Malta sab post ukoll bħala attività rekreazzjonali fejn jidhru l-gwardja s-sajt. Għaw numru ta' klabs għaw ammont kbir ta' dilettanti li jixtru ħafna u ħafna rkabtu fejn jidħol sajt tal-spinning u għal daqstant illum se nintroduċikom ma' uħud mill-protagonisti fejn jidħol is-sajt tal-spinning. Kifendi taraw mil-filmat, waqt il-sajda tal-spinning inta tista' tibdel il-lors minn ħin għall-ieħor. Dan nagħmluh is-soltu għaliex ma jkunx qed imiss skont il-preferenza. Is-sajda tal-spinning tirrikjedi ammont mhux ħażin ta' teknika fejn jidħol il-casting kif ukoll fejn jidħol dak li ngħidu l-retrieving. Hemm numru ta' metodi kif tista' tirritrivja biex inti l-lur iġġibhom qisha ħuta. Ġeneralment tipprova iġġiba li qisha ħuta feruta. Allura hija iktar ta' breġu għal min ikun qed jikkaċċa ġifieri l-ħuta l-kbira. Nassumu qed nitkellmu fuq xi serra jew barakuda. In-niktar minn sija nispinjaw. S'issa kull ma nafu li l-ukħa ġibda l-bqija xejn. Derin, meta ħaj misna. Aħna dejjem naċċansjaw nipprovaw waħd buna kastjaw. Issa naraw. Ektar tard kif tkun nisla daqsxie ektar hekk xemx. Forsi nsibu xi messa minn xi barakuda hu. Mingħajr ma nitfadel lik naf fuq. Jiena lilek naf ekti twielet. Għalhekk kif tgħidli naf familja tiegħek. Kif batta dis-sajda tal-spinning? In-nies dal-aħħar xahar snin nipprattika dat-tip ta' sajt. U l-ewwel ma bdejt insegwu l-eżempju ta' sħabi barranin Taljani. Hija teknika primarjament. Ta' sajt tal-il-maħelu, iżda jiena mbagħad ġieli l-interess għax peress li bdejt nara dak il-qabdiet kollha mill-barranin fl-ilma baħar. Qed għal fejn ma nippruvaw wiex Malta hu. U bdejt nipprova tit-teknika jien ukoll hawn Malta. Derin, il-kuntratt li għandi jiena mat-telespettaturi ta' Fixon li ngħidulhom l-affarijiet li ħaddi wara ħadd ma jgħidilhom. Affarijiet mhux sigriti ma' teknika. Mhux kulħadd les li jixxerja. Ejwa. Inti lest li tixxerja, dak kien il-kuntratt tagħna wkoll. Lest li nixxerja percentaġġ sostanzjali minn dit-teknika, però s-sigrieti dejjem jibqgħu hemm mhux għax da' sajt huwa daqsxejn misterjuż iktar minn tip ta' sajt ieħor.
Unistaw naqblu wkoll Darin illi il-sabieħ tagħha ta' tip ta' sajda huwa illi tiskopri ċertu affarijiet ta' rasek, mhux noqogħdu nisa' imma teknika dejjem tiskopri fija, anke teknika li tkun ilek toża dejjem tara x'jissib, għax minn posta lieħor ukoll il-ħut tevarja l-mod kif imiss, il-mod kif jattakka. Darin. Alright, nammetti, iwa. U wasabiħu koll kif għedna l-skopri ċertu teknika ta' sajt inti. Imma għal-dawk li se jibdow, jew għadhom beginners. Hemmxi affarijiet li ħadd mhux se jgħidhom lhom li tixtieq taqsam magħhom inti. L-iktar affarijiet li huma importanti f'dat tip ta' sajt huwa li tara fil-post. Primarjament fejn ħassib dat tip ta' ħut li jikkaċċja ħut ieħor, ħut predatur. Ħinijiet jaffettwa wkoll kif ukoll it-tip tal-urs li tuża. Alright, mela qed nitkellmu. Postijiet aħna nafu li l-ħuta biex tgħix titkaċċja ħut ieħor li huwa eżar. Dak li ngħidulhom down below in the food chain. Qed ngħidu wkoll il-ħinijiet u l-aħħar waħda x'kienet? U l-aħħar waħda wkoll il-tip tal-urs li tuża. Tajjeb, mela tlet affarijiet, mela nibdew. Ħinijiet, x'inhu ma l-aħjar ħinijiet? Ħinijiet fil-għadu kif ikun qed jisbaħ u fil-għaxija qabel ma tinżel ix-xemx. Dak huma l-aqwa żewġ ħinijiet il-momento maġiku jgħidu l-om it-Taljani. Ġifieri aħna fil-big game insibu għat-tieqa tal-opportunità tinfetaħ x'kien tkun tilha x-xemx u x'kien tkun niżla x-xemx. Hawnhekk maġġor parti ta' ħut li jidħol jinkludi l-barakudas, l-amti, sawrel tal-imperjal u s-serra, kif ukoll xi splott ta' sib ukoll. Tajjeb, mela, barakuda, serra, splott u xi sawrel tal-imperjal. L-urs għalihom daw. L-urs għalihom għandek range sħiħ minn jerk minnows l-iktar komuni li nużaw aħna. Tista' tuża jigs ukoll ċertu jigs li jispinjaw spinners. Imbagħad għandek ħafna top water li huwa produttiv ħafna speċjalment għas-serra għax top tattakka fil-wiċċ. Imma l-iktar li nużaw mainly huwa minnows. Sa minnows hemm jerk minnows u hemm minnows iktar qosra u modelli ħafna differenti u diversi. Jiġifieri mbagħad jiddependi x'taser, però jekk mur fuq jerk minnow għalli tżid. Ija paspeċi l-ur effettivu ħafna. Tkellimna wkoll ma' Charles Gauci. Charles Gauci, wieħed mill-spinners ewlenin li għandna f'Malta wkoll, ma' dawk li jafuh Charles m'għandu bżonn l-ebda introduzzjoni. Charles, rajt l-ur tilqa waħedha dawn huma affarijiet li jiġru fis-sajt. Ir-rabt. Jistgħu jiġru lek li ġara ngħalqet li l-bejlarm tar-ril waqt il-kast bil-mentor tiegħi ma ftaħtix sew. Unqatat li l-oqda bej il-fluorocarbon u l-braid. Ovvjament f'darriħ kelli noqgħod nagħmel dilijedula l-Tony Penjanot. Mhix oqda faċli biex tagħmel imma la darba li t-practis jaħħa darba tnejn. Easy biex tagħmilha li għandha timminimizza l-abrasion fuq il-fluorocarbon allura tkun b'saħħitha ħafna. Irid infakkarkom ħbib tiegħi illi t-Tony Penjanot se narawha live in action għandna bniedem illi nistgħu ngħidu li waqgħet lu żakortu jorbot u jorjinna eżatt kif issir. Imma Charles, bdejna nitkellmu ma' Darin beda jsemmi numru tal-urs naħseb bdejt tisibgħu. Mill-inventarju tiegħek kollu tista' toħroġ inna naqra dawk il-urs li beda jitkellem fuqhom Darin ħalli l-ħbib tagħna li għadhom ħajibdew spinning jew li ġiġa qegħdin jibdew l-spinning ikunu jistgħu jassoċjaw il-urs li beda jsemmi Darin ma' kif inhi l-urs għax anke jien billi tgħidli minnu hawn ħafna minnu nixtieq narhom daw. Darin semma long jerk minnows. Tipoloġija ta' long jerk minnow hija din. Għandek l-ur twila, irqiqa. Dija attrajenti ħafna għall-ħut li għandna fl-ibħra tagħna għax tixbaħ ħafna l-ħut l-irqiq li jkun hawn idur ġol l-portijiet u l-bajjiet tagħna. Bażikament għandek is-sardina, l-mulett. Ovvjament tgħid li dak il-kulur ma jeżistix fil-baħar tagħna. Le, maħna nvarjaw il-kuluri għax ovvjament il-viżibilità fl-ilma mhux dejjem tkun tajba, allura inti l-ħuta trid tittija silhouette li xiex tattakka. Fil-fatt aħna fis-sajda li nħobb nagħmel jien li għas-sajda ta' game, ngħidu la matching the hatch. Illi inti l-lur li qed tuża kemm jista' jkun tixbaħ ħafna lil dak il-ħut il-manġanza
اللي يكون مدور داك الهنيت يو داك الزمين فليبرا في يكونوا قادين يكاتشاو داو الهوت لما سميت لك شو كل التوب ووتر يزيستو داو التيب تالورس يهدو لون بوبرس دان او كل هو تيب تالور لي يهلق ديك الرياكشن سترايك منانت البريداتور طيب خفنا لدون البريداتور البلاجيكي لي يجو مال كوستا تانا البدو تالصيف والأخر تالصيف الهريفة وكل واحدة منهم نستو نسمو ديك الاتالياني يهدو للتشا المالتي نسبوها وكل بخلا السرة مش السرة تسنين السرة għal-kemm is-serra ta' snin tattakkaħ ukoll il-poper. Da xogħlu joħloq ħafna ċafċif kulx l-ilma. Billi għandu l-parti ta' quddiem qisha tab maqlub concave. Allura toħloq dak il-popping sounds fl-ilma inti u tixbida. Ġermenti kunu naqra kbar għax inti li tittamel tippreżenta target li huwa viżibbli għall-ħuta. Smajt il-deri nisem il-jigs ukoll. Illum jigs ma ġibx miegħi għax mhuwiex il-post ideali għall-jigs hawnhekk. Biss però l-urs tal-metall jeżistu. Din hija lur magħmula kollha mill-metall. Tikkastja tajjeb bħal jig ovvjament għax ix tikkastja tajjeb għax ħadit weħeda. M'għandek xejn xi jżomma fl-arja. Ma dit-tipoloġija tal-lur jgħidula vibration lur. Għax xogħla hu li tom dal-angolu. U jew tom toqgħod tivvibra fl-ilma u dak il-vibration huwa dak li jiġbed il-ħut lejha. Infatti kont se nsemmiha, importanti tkunu tafu għadi minnu mdorri, imma minn mhux mdorri fejn jidħol dat tip ta' sajt, il-ħuta li jiġbidha mhux il-kulur, hawn ħafna skejjel ta' ħsieb fuq għadi, illi jgħidulek għax il-kuluri, u għax sebaħ, u għax dalam, u għax law jew għalhemm. Hawn skejjel taħsib li jaħsbu li il-ħut huwa colorblind. Però il-ħut għandu sensitivita kbira ta' smieħ u ta' dak li ngħidulu li ħoss. Eżatt, hawn ċertu ħut ġew li fil-fatt jista' jillokalizza l-preda tiegħu letteralment mingħajr ma jaraħħa. Waħda minn dawk il-ħut hija l-isbnotta. L-isbnotta m'għandix għalfejn tara l-ebda kulur, l-ebda lur il-lateral line tagħha. Huwa sensittiv biżejjed biex tillokalizza l-preda ta'. Ġifieri tillokalizza u tħomja fuq il-vibration jew is-sensitività li tkun qed tinħoloq dak il-ħin waqt li qed tiġġigja lur. Eżatt. Ili 45 sena nistat jien u dejjem nitgħallem. Dan huwa fi xogħol. Wara li tkellimna ma' żewġ veterani tal-spinning. Biex xieraq nitkellmu għan novizz, għalkemm jiena għadni nemmen li dan mhux novizz. Jiena niftakrek Luk, sena u nofsilu tidħol fuq il-Malta Fishing Forum, issaqsi ħafna mistoqsijiet fuq l-spinning. U niftakrek ukoll tippostja ma taqbad l-ewwel ħuta, t-tieni ħuta, t-tielet, illum x'bajt. X'qed x'kien li ħajrek tidħol għal dat tip ta' sajt? Il-ħajja maġula ta' kuljum ma tantx saret iċ-ċina ċans biex niltaqgħu ma' natura. U għed, nibda dan l-sport ġdid. Kemm, għed kun filosofi kullu. Jimma nafik xek. U l-qabdit ta' soltu jkunu sbieħ. Inti weħed u koll naf li t-prattika il-catch and release u koll. Anzi, iktar ta' għamil catch and release mill-li tuħuna jiddar. X-level ta' soddisfazzjon tħoss x'in titlaq il-ħuta? Naf li l-ħuta kun ħatikber iktar. U soddisfazzjon li nara tom lura. Nħossni iktar koraġġuż biex nibqa' nistar.
Kif qed taraw, kenna dak li jgħidulu fil-klim tekniku tal-spinning follow-up. Kenna barakuda li baqgħet dieħla wara l-lur sa kważi mal-mol. Bħalissa qed naraw il-deqrin qed jipprova jittiżja bil-lur imma jew għax il-ġurnata, jew għax it-temp, jew għal ħafna raġunijiet ora, jew kurrent, jew pressjoni tal-arja, ma tridx taf il-barakuda. Inna nipprovaw ninkuha l-ħin kollu. Għal maqt taraw il-derin qed jipprova il-ħin kollu billur jgħaddi minn magħha u jitgħamel li dak li jgħidulu l-follow-up mal-lur. Issa misset, misset l-bnija imma ma fetħitx ħalqa biżejjed. Fl-esperjenza tiegħi wans li jiġri hekk m'għandek l-ebda ċans ieħor li dik il-barakuda għall-inqas għallum terġa' tersaq lejx il-lur oħra. Find there's no need to cry. In this place you feel.